Nilqalkom għal sensiela ġdida mill-għala fid-dar. Fej aħna, fej jiena, Dar il-Grima, flimkien ma' Lino Cini, bidwi organiku li għandu snin ta' esperjenza fil-bidja organika, ħanitkellmu ħanippruvaw naraw kif nistgħu niżiraw mill-esperjenza ta' Lino stess il-pjanti u l-xitel mhux ġewwa l-għalqa, imma ġewwa l-għalqa tad-dar. Fej aħna wkoll ħanaraw kif nistgħu nkabru il-pjanti ġod-dar tagħna stess. Illum ħanibdew bix-xitel tal-kurrat. Dan għali. Il-kurrat bl-Ingliż? Bl-Ingliż jgħidulu leeks. Jagħmel naqa' soppa tajba. Soppa tajba. Ekku. Ejva, dana nistennieh miż-żerrija tagħna stess. Jinżara għal-ħabta il-mixtla ssir għal-ħabta ta' April. U t-taħwil isir f'nofs is-sajf u għandek perjodu twil. Di pjanta reżistenti ħafna. Iddum ħafna fil-ħamrija u tista' taqla kważi meta għandek bżonna għax jiġifieri jaf iddum taqla sa perjodu ta' 3 xhur jew anke żjed ta' jiġifieri ma titħassarx. Inti semmejt li żrajthom inti miż-żerrija tiegħek stess. Imma l-konsumatur m'għandux l-esperjenza tiegħek, il-konsumatur jista' jmur jixtri. Ejva, jista' jixtri l-xitla lesta jew pakket skont l-ammont li se jagħmel. Sintendi dawn ma hemmx għalfejn tħawilhom il-bot ħafna minn xulxin, jekk għandek pod żgħira ejja ngħidu ċirkonferenza ta' qisu 35 ċentimetru. Tista' iddawwara dawra mejt tħallija l-bot qisu dawk l-10 ċentimetri u forsi titfa' tnejn tliet oħra fin-nofs u malajr ikollok jien naftu nofs tużana xitel jew forsi iżjed. U titfa' waħda fin-nofs ukoll jew tnejn jew tlieta. Iddawwarhom. M'għandhom social distancing dawna? Dawna protetti minnhom minn fihom. Xejn. U kif qed ngħidu, mela iridu fejn jikbru ħamrija jew kompost kważi ġewri reċipjent żgħir, kważi aħjar kompost. Biss jekk wieħed għandu minn fejn jiġbor ftit terriċċju minn taħt siġra tal-ħarrub. Neħħi dak il-weraq li għadu ma tmermirxaw. U tuża lilu jew ħamrija mħalta b'naqa kompost, jirnexxielu jkabbar prodott tajjeb. Mela, aħna niżirawhom dawn wara naqlawhom fissi niżirawhom meta? Inħawluhom, sorry. Il-mixla tagħmel biż-żerja, u mbagħad xitla tħawwilha. Tħawwilha jkun ilhom li żrajthom daqs xahrej ta' jiġifieri simili tal-basal. Għandek perjodu twil, mhux se jiġrilhom xejn. U jattakkom xi mart jew ma reżistenti? Reżistenti, dan bħal t-tewm u l-basal. Ma tantx jattakkom, forsi n-nida. Imma jekk għandek ammont żgħir, inti fejn tista' tosservuhom regolari, it-tawwet filgħodu tajt waqt ħafna nida. Billi xarabhom naqra, ma tagħmilx sara, ma jiġilhom xejn. U kemm għandhom bżonn ilma? Iridu ammont sostanzjali, kontinu. Iva, bin l-ilma dawn. Jiġifieri ma tix titraskurhom. Inkella dan se joqdu maksin u hekk, inti trid prodott sabiħ. Allora trid tieħu ħsiebhom fit-tisqija. Ma meta tajt tieħu ħsiebhom darbtejn kuljum? Tkun mela, jekk għandek kompost li għalkemm iżomm ammont ta' umdità, xorta trid issaqi darbtejn kuljum, jekk tara li għadu umdus darba kuljum. U l-livell ta' xemx li għandhom bżonn, kif l-aħjar se tagħmilhom? Tiflaħ ix-xemx. Jiridu billi tħallihom fix-xemx ma jimpurtax. Fil-bidu tissaqihom darbtejn ta' kuljum sakemm tara li qabdu sew, imbagħad tara x'umdità għandek fil-ħamrija jew kompost. Mela, u l-proċess kemm idumu jikbru, inti semmejt għandhom 6 xhur biex. Idumu fil-ħamrija sa 6 xhur jiġifieri. Tibqa' tieħu minnhom. Inti jekk tarhom li ħxien u għandek bżonn kurrata. Issa jekk hux se tagħmilha ma' xi salsa jew biex timla torta jew whatever, lajt waħda imma l-oħrajn m'għandekx ġimgħa ċans biex tkun smhom, jibqgħu hemm. Ejwa, jibqgħu tajbin. Mela, wasalna għat-tmiem dan l-ewwel programm, tallimna kif nkabru l-kurrat, kull ġimgħa segwuna biex kull ġimgħa nitalmu kif nkunu nafu ftit iżjed grazzi għal Lino kif nistgħu nkabru iżjed pjanti ġewwa mill-għalqa tad-dar tagħna stess.